Net News jista' jikkonferma li kien ftit qabel it-8 ta' filgħodu x'kien daħlu numru ta' teddid ta' bomba fi skejl varji dan wassal biex skattat operazzjoni maġġuri min-naħa tal-Explosives Ordnance Disposal tal-AFM bl-appoġġ ta' uffiċjali tal-Pulizija. Jidher li t-teddid wasal għand il-Pulizija kważi fl-istess ħin u kien rappurtat teddid ta' din ix-xorta f'aktar minn post wieħed, partikolarment skejjel. Jirriżulta wkoll li dan it-teddid ta' bomba wasal permezz ta' emails identiċi. L-awtoritajiet qed jikkunsidraw dan il-każ bħala attakk koordinat. B'sorsi fil-korp jindikaw li dawn l-iżviluppi ta' oppressjoni kbira fuqhom u biża reali li possibilment jaf tfaqqa xi ħaġa kbira fis-sigħat li ġejjin meta f'pajjiżna din il-preparamenti għal laqgħa importanti tal-OSCE. Waħda mill-iskejjel mill-quta mit-teddid kienet il-Higher Secondary tan-Naxxar. Hawn l-istudenti nħarġu kollha l barra mill-iskola. Skejjel oħra affettwati kienu St. Joseph tal-Bla tal-Bajda, St. Michael's ta' Pembroke u Sacred Heart ta' San Ġiljan flimkien ma' numru ta' skejjel privati u tal-Knisja. Quddiem din is-sitwazzjoni il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima ħareġ appell għal kalma. Aktar tard intqal li wara li sar assessjar u konsultazzjoni mal-forzi tal-ordni u l-awtoritajiet rispettivi ġie determinati li t-teddida ma kinitx speċifika u l-iskejjel eventwalment komplew bil-lezzjonijiet. Intant din mhix l-ewwel okkażjoni fl-aħħar ġimgħat meta kellna sitwazzjonijiet ta' emerġenza, speċjalment wara t-teddid ta' bomba li sar fuq il-vapuri tal-GoZo Channel.